Valletta ħadu t-tieni rebħa minn erba' logħbiet fil-Kampjonat Premier meta fit-tien logħba tas-sibt filgħaxija rebħu lill-Balzan bl-iskor ta' 2-2 kienet logħba li l-Beltin ikkontrollaw mill-bidu sal-aħħar. Fis-27 minuta Valletta jmorru fil-vantaġġ dan wara li Fontanella tefa' cross preċiż u qasir lejn Bojan Kaljevic li fajr il-ballun fix-xibqa għal 1-2. Fit-38 minuta Valletta reġgħu risqin viċin il-gowl ta' 2-2 meta x-xut finali ta' Tulmieri ħabat max-xibqa minn wara. Fit-tieni taqsim eżattament fil-75 minuta Valletta rdupjaw meta mill-corner ta' Pulis il-ballun wasal f'saqajn il-plejer Ġorġan Irakli Żarija li kkontrollaw tefa fix-xibqa għal 2-2. Valletta ftit mamluhomx 3 fil-81 minuta meta Kaljevic infiltra mix-xelluk max-xut finali tiegħu kien imtajjer minn Naumovski. B'din rebħissa Valletta jitilgħu b'7 punti fil-klassifika filwaqt li Balzan jibqgħu berba. Riżultat finali Balzan xejn Valletta 2 referit Trastin Fraġaken bi ovvi player tal-partita Mario Fontanella ta' Valletta.